Illum se nagħmlu riċetta biex tagħmel kumplament għal xi dix Ċiniż li se jkollna u se naqsmu riċetta flimkien tal-special fried rice. Għandna bżonn 200 gramma lewż, 50 gramma piżelli tal-friża, marfa żejt tal-ġirasole, żewġ bajdiet, 50 gramma perżut, jew inkella nistgħu nużaw il-bacon, 100 gramma tiġiġ, 50 gramma zunnarija, sinna tewm, għandna bżonn 3 basliet ta' rebbija, jew inkella nistgħu nużaw basla kbira, nofs bżar aħmar, żewġ imaref soy sauce, 50 gramma kaboċċa, nofs kuċċarina ginger li aħna se nħokku, għandna bżonn ukoll 50 gramma broccoli, nofs tal-ixkomp jew inkella lumi, 85 gramma sweet corn, ħelu, ftit kosbor frisk li jidher qisu tursin imma huwa kosbor u jekk irridu ma' din ir-riċetta nistgħu nżidu wkoll marfa curry powder. Sa naraw ftit l-ingredjenti flimkien. Għandna hawnhekk kulħadd maġġel illum sa nuża għalkemm għandi il-ħxejjex se nuża pakkett ħaxix tal-friża li fih ħafna minn dak li tkellimna fuqu, fih ukoll il-basal u t-tew imqatta fih. Għandna il-piżelli tal-friża dawn se nżidhom għax nistennewhom mal-special fried rice. Għandna il-ross ukoll, it-tip ta' ross li qiegħda nuża. Huwa adattat għal ross orjentali u huwa speċi ta' long grain rice. Il-curry powder mal-ross ukoll se nżid il-ginger, se nżid iż-żafran tal-Indja u dawk iż-żewġ bajdiet se nagħmlu froġa ta' malajr. Ma dak ir-ross se nagħmel dix tal-laħam u se nibda bi ftit żejt tal-ġirasole ġottaġen. Għandi hawnhekk il-laħam li qed nuża llum huwa rump steak. U sempliċiment jista' jkollna riċetta veru ta' malajr. Se nħallihom steaks sħaħ. Se naqleb il-laħam fuq in-naħa l-oħra m'hemmx għalfejn jkun misjur ħafna. Issa sempliċement se nżid ftit salsa lesta. Din it-salsa hija tal-black bean li hija tradizzjonali Ċiniża u minflok takeaway nistgħu malar nagħmlu ikla id-dar. U kemm hu faċli biex issajjar illum. Dak se nħalluh għal 20 minuta u sadattant se nagħmlu l-platt tar-ross tagħna. Se nsajjar ftit ir-ross. Meta jkollna r-ross orjentali huwa tajjeb li nxarbuh speċjalment għall-lejl, aħjar għall-lejl, u mbagħad inlaħalħuh filgħodu, impoġġuh ġol kontenatur u nagħmlu xifer iżjed, sepa iżjed ilma u nħalluh jisir fuq nar baxx motti. U mbagħad dan ir-ross se nużaw fi special fried rice. Sa nibdew billi nagħmlu tip ta' froġa ta' malajr, m'hemmx għalfejn tkun xi froġa perfetta. Sa nuża il-wok stess, u mbagħad sa nġibu nħaltuha ftit hekk. U dik il-froġa, froġa ħafifa, lesta u sa npoġġiha ġol kontenatur u nżommu għalla ġenba biex nużawha iktar tard fil-special fried rice. Qed
insajjar il-biċċiet tat-tiġiġ, qed nuża s-sidra tat-tiġiġ. Ma dak sa nżid il-perżut jew il-bacon imqatta'. Għandi hawnhekk il-ginger. Iżid il-ginger skont kemm inħobbu l-palat tagħna. Jekk ma tħobbuhx ħalluh barra, jekk tħobbuh ħafna, żidu iktar. Aħna nħobbu ħafna sa nżid iktar. Sa nuża wkoll ma kienx fir-riċetta, imma sa nuża ftit żaffran tal-Indja frisk nistgħu inħokkuh bil-qoxra b'kollox. Kif nara li sar dak it-tiġiġ, sa nżid l-ħxejjex. Imma bil-ħajja maġġa tal-lum jiena sa nuża l-ħxejjex tal-friża llum. Għax nixtieq nurikom kemm xorta tistgħu tagħmlu ikla kbira u tajba Ċiniża malajr id-dar. U sa nuża dan il-ħaxix li għandna hawnhekk il-bżar għandna dak kollu li użajna fuq ir-riċetta. Għandi il-kosbor frisk u qed inqattaw biċċiet żgħar. Għandi il-ross meta nsajruh b'dak il-metodu li qedtilkom jien dejjem sa jiġikom tajjeb. U kif tmissuh jibqa' bil-grains immerqin ma jeħilx flimkien. U sa nżidu bil-mod mal-ingredjenti tal-ross tagħna. Sa nżid il-bqija tal-ross tiegħi. Nistgħu ma' din ir-riċetta nużaw ross li jifdal minn xi ħaġa li nkunu qegħdin insajru wkoll. L-aħjar meta jibqanna l-fdal tar-ross nifriżawh mill-ewwel. Sa nżid il-piżelli l-aħħar naqra. Ma' ross ukoll sa nżidu ftit qoxra tal-lumi. Nistgħu wkoll nużaw il-lajm jekk irridu. Ingredjent importanti fil-kċina Ċiniża u fir-ross Ċiniż huwa is-soy sauce. U sa nitfa' għandna kwantità kbira ta' ross, imma mhix kwantità li jbidlilna l-kulur, imma daqs żewġ imarref jew tlieta. Fl-aħħar naqra il-froġa tagħna li hija imqatta biċċiet żgħar. Nħobb ukoll meta nkun qed nagħmel special fried rice inżomm ftit ilma ħdejja. U wasalna fil-tmiem ta' dan it-tisjir ta' dan ir-ross u għalhekk sa nitfa' ftit ilma biex jibqa' kollox immerraq u niedi. Fl-aħħar sa nżid dak il-kosbor frisk li qattajt. Malaj lestejni dan ir-ross u qegħdin lesti biex inservuh u sa nibda billi impoġġi saf ta' dan ir-ross fuq id-dix li sa nservi fuq il-mejda. B'dan ir-ross li jibqa' sa nżid ftit curry powder biex nagħmlu xi ħaġa naqra differenti jekk għandkom il-familja maqsuma min jieħob pikkanti u min ma jħobbx pikkanti għamlu żewġ dixxijiet separati u sa nżid daqs żewġ kuċċarini jew imarfa. Npoġġu ftit minn dan il-ross bil-curry fil-wiċċ wara li sajjarnieh għal 5 minuti oħra. Fil-wiċċ tar-ross tiegħi
Sampoġġi ftit kosbor frisk ieħor. U għandna l-laħam li sajjarna f'dak il-black bean sauce u sanservi l-steaks fuq dish ieħor. Malaj, lestejna festa żgħira Ċiniża. Nispera li ħajjartkom biex tippruvaw dawn ir-riċetti llum.